L-għaqda hija l-aqwa arma li l-Partit Nazzjonalista għandu fost il-kandidati tiegħu għall-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta. Iddikjara dan is-sindku l-ġdid tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta, Micallef, waqt żjara li hu u l-Viċi Sindku ġdid tal-Belt Vince Fabri għamlu lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fid-Dar Ċentrali. Il-kap Adrian Delija annota li Valletta 2018 seħħet għaliex Gvern Nazzjonalista ħadem bil-kbir fuq medda ta' snin sabiex il-Belt Kapitali reġgħet ingħatat id-dinjità li jiċirqilha. U ringrazzja l-ħidma tas-sindku preċedenti Alex Adingli u l-irwol importanti li kellu biex irnexxiet l-applikazzjoni tal-Belt Valletta biex kienet il-Belt Kulturali Ewropea għall-2018. Adrian Delija għamel kuraġġ kemm lil Micallef kif ukoll lil Vince Fabri sabiex ma jaqtawx qalbhom quddiem l-arroganza li jistgħu jaffaċċjaw mill-awtoritajiet ċentrali u ħeġġiġhom ukoll sabiex ikomplu jaħdmu biex il-Belt Valletta tkompli tieħu s-sura li jixirqilha proċess li beda mal-15 sena ilu. Filwaqt li ringrazzja lil Alex Adingli, il-predeċessur tiegħu tal-ħidma għall-Belt Valletta, Micallef iddikjara li se jkompli l-ħidma b'impenn lejn ir-residenti Beltin u qal li matul ix-xhur li ġejjin sal-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali se jkun qed jaħdem fuq il-pjanijiet tal-eks sindku Alex Adingli. Semma fost oħrajn kif il-kandidati nazzjonalisti għandhom il-vantaġġ li jistgħu jieqfu lill-Gvern u hekk se jagħmlu kemm il-darba jaraw li l-Gvern qed jieħu deċiżjonijiet li ma jirrispettawx lill-Beltin kollha.